Jien dejjem emmint li rilokazzjoni mhix is-soluzzjoni għal problema tal-immigrazzjoni regolari. Dikjarazzjoni ċara daqs il-kristall mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt intervista fuq l-istazzjon televiżiv tal-Partit Laburista. Fuq kollox, konferma minn fommu stess ta' kemm mhux kapaċi jikkonvinċi lil kollegi tiegħu il-Prim Ministri Ewropej fil-fora fejn ikun qed jirrappreżenta lil pajjiżna. Jiena dejjem emmint li r-rilokazzjoni mhijiex is-soluzzjoni għal din il-problema. Dwar l-425 immigrant li ddaħlu f'pajjiżna matul il-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd, il-Prim Ministru qal li dawn uħolqu kommozzjoni u anke bdew jeddu lil ħaddiema bord. Fuq kollox u minkejja li jaċċetta li dawn jiddaħlu f'pajjiżna kellu jammetti li għadu ma jafx se jagħmel bihom. Mis-sossi dwar is-suppost mini budget li se jkun qed jippreżenta tnejn f'konferenza tal-aħbarijiet, il-Prim Ministru qal li se jkun qed jippreżenta pakkett b'saħħtu. Nixtieq niżvela, imma se nirreżisti t-tentazzjoni. Għaliex għadanna pakkett ta' stimolu ekonomiku li hu verament b'saħħtu. U gburi ngħid li huwa l-akbar pakkett ta' stimolu ekonomiku illi qatt kellna f'pajjiżna. Għalhekk wieħed qed jistenna li jitħabbar ruħs fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma, tnaqqis fit-taxxi, tnaqqis fil-VAT, inċentivi fiskali għan-negozji għawċin u finanzi li bjom tkun estiża l-għajnuna ta' 800 euro għas-setturi li l-aktar intlaqtu u għadhom il-quta bid-daqqa tal-pandemija. Il-mexxej Laburista kien mistoqsi wkoll dwar is-sitwazzjoni preżenti fl-Air Malta li waslet biex il-linja nazzjonali tal-ajru tkeċċi 69 bdot. Iżda minflok ma tax jifhem li għandu soluzzjonijiet fattibbli biex jgħin lil ħaddiema bħala Prim Ministru u dawwar il-kanuni kollha lejn l-Assoċjazzjoni tal-Piloti l-ALPA fattak bla preċedent kontra waħda mill-unions ta' pajjiżna. Ma nistax ngħid illi kienet l-aktar union li kooperat magħna tul is-snin. U l-episodji ta' ngħidilhom jiena ta' pika industrijali ħadd ma jista' jiġħad li kienu qegħdin hemmhekk. Meta inti mbagħad se jkollok union ta' piloti illi tara kif tagħmel illi ma' kull farka tara kif tigranfaw tagħmel azzjoni industrijali, teddida ta' azzjoni industrijali. Dan fil-waqt li kontra kull etika żvela l-paga li normalment jieħu pilota flimkien ma' benefiċċji oħrajn li dawn igawdu minnhom grazzi għal ftehim kollettiv li għandhom. Barra minn hekk u tefa' r-responsabilità fuq l-istess ALPA meta tenna li tkeċċijiet li saru mhux se jitreġġgħu lura jekk l-Assoċjazzjoni tal-Piloti ma toħroġ bi proposti.